Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu, ammin. Ikun imbierek u nfaħħar is-Santissimu Sagrament, qalb ta' Ġesu ħanina. Missierna li jint fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnati kif kulli trid int kif is-sema jgda fl-ard. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejnijek imbierka int fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Illum qegħdin niċċelebraw l-anniversarju ta' twaqqif ta' djoċesi tagħna, għaldaqstant qegħdin irroddu ħajl il-mulejja għal tanġejt li joġbu jsawwab fuqna bħala Knisja. Nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni nqumu bil-wieqfa u nilqgħu fostna lis-saċerdoti bil-kant. Il-quddiesa li qegħdin niċċelebraw dalgħodu hija b'suffraġġju tal-benefatturi kollha ta' dan il-katedral, ta' Michael u Marija de Brincat u ta' Gianni u Paolo Portelli. Flimkien inkantaw. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Jew nroddu ħajr lil Alla għal dak kollu li jagħmel magħna b'mod speċjali għad-don tal-fidi f'din il-Knisja tagħna, l-Knisja ta' Għawdex, illum fl-anniversarju ta' twaqqif ta' djoċesi. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, ejjew narfu ħtijietna u b'umiltà, b'sinċerità nitolbu lil mulej ikollu ħnina minna. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ċieħ. Inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla din il-Missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, aħna nistqarru li kull ma għandna u kull ma aħna huwa nieżel minn għandek li int il-Missier ta' kulotja. Għallimna niżżu ħajr it-tieba tiegħek bla qies għal ġid kollu li tatina u nħobbuk b'qalbna kollha u ruħna kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla
u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tifħil il-mulej għax kbira l-ħinina tiegħu ma' Iżrael. Ara miktib tal-profeta Iżajja. Irrid infakkar il-grazzi tal-mulej, insemma għandja ta' tifħil il-mulej għal dak kollu li jagħmel magħna. U għax kbira kienet il-ħinina tiegħu ma' Iżrael. Mexa magħna skont l-imħabba tiegħu, skont it-tiba kbira tiegħu. U qal: Ivu mal-poplu tiegħi u mawliet li ma jimxux b'wiġġ ieħor. U sar għalihom is-Salvatur fid-dwejjaq kollha tagħhom. Ma kienx xi messaġġier jew xi anġlu, imma hu stess salvahom għall-imħabba u l-ħnina tiegħu. U ħelishom refaħħom u għollihom dejjem fl-imoddi. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali ngħidu flimkien. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Kuljum imbierkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej u ta' min ifaħru wisq u l-kobor tiegħu ma jistax jitqies. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Nisel il-nisa li sebbaħ emilek u s-seta tiegħek ixandru. Il-ġmiel u l-kobor tas-sebħ tiegħek iħabbru u fuq l-eġubijiet tiegħek jitħattu. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Il-qawwa tal-emejjel tiegħek tal-biża jxandru u jien fuq l-emejjel kbar tiegħek nitħaddet. It-tjubija tiegħek blaqjes ifakru jgħajtu bil-ferħ minħabba l-ġustizzja tiegħek. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Il-mulej tajjeb u ħanin idum bix-xagħda u kollu tjiba. Twajjeb il-mulej ma' kulħadd u ħnintu akbar minn kull ma għamel. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej u ħbibek iberkuk. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Inqumu bil-wieqfa l-verset qabel l-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar qaddisu l-isem tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lill-għoljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet il-Elizabet. Bali Elizabet semmet il-Marija s-selmila. It-tarbija qabżet fiħdana. U Elizabet intlied bl-Ispirtu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U mnejn ġini dan li jom sidi tiġi għandi? Għaxara, malli smajt f'widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija qabżet u tqanqlet bil-ferħ fiħdani. Iva, ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma ntqalilha minn għand il-mulej. Imbagħad qalet Marija: Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddija tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kull nisa jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-Setan jagħmel miegħu ħwejjeġ kbar, qaddis u l-isem tiegħu. L-ħniena tiegħu tinferex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu, xret il dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla li ċkejknin. Mela b'kull ġid ilminu bil-ġuħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu
għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wijat il-missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Eżies nduru bil-fiduċja lejn Alla l-Missier li jaħseb fil-ħtiġijiet kollha tagħna u nitolbuh jaqaf magħna u jħarisna. Nittolbu għal Papa Franġisku u għall-isqof tagħna Anton biex il-mulej ħeġġiġhom bil-imħabba u bl-erf ħalli bil-kliem u bl-emil ixxandru lil kulħadd il-Vanġelu tas-Salvazzjoni. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għall-ġenituri u għall-edukaturi kollha biex l-ispirtu tal-mulej jagħtihom id-don tal-għaqal u d-den ħalli waslu lil dawk fdati f'idejhom għal ħajja sħiħa. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għal min mġarrab u mtaqqal biex isib il-faraġ veru fil-preżenza ta' Alla u fl-imħabba tal-aħwa. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għal poplu Awċi sabiex il-mulej ikompli jibnieh, isostnieh b'eżempji sbieħ, iħarsu minn kull ħsara u jagħtih qalb li tilqa' lil kulħadd. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Missier Qaddis, bix-xandir tal-kelma int kompli tmexxi lill-poplu tiegħek f'din id-dinja. Għatina li nemmnu dak li nisimgħu u li nagħmlu dak li nemmnu. Bi Kristu Sidna. Amen. Mulej ġejna ripartale għalekem ħafna miġburi. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej is-sakrifiċċju li se nofrulek biex infaħruk u niżżuk ħajra l-grazzi li tajtna. Għamel li kull ma tajtna bla ma jistħoqilna ninqdew biha l-glorja ta' ismek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nissu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa xiraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr.
Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 u lej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art imlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħajr ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħ l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli il-Kardinal Mario, l-Isqof Charles, l-Isqof Joe, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nagħmlu l-qalb niftakru li Alla hu Missier u ma jħallina qatt weħidna aħna uridu l-maħbuba, flimkien induru lejh u bil-kliem ta' Ġesu ngħidulu: Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnata. Ikku li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum. Aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, la tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf ta' Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejn. Sejrin bħala ratt il-ħajr f'dan il-jum ta' twaqqif ta' dioċesi, nitolbu inkantaw fl-imkien l-innu ta' Te-Deum, nitlobkom tieħdu fidejkom il-kotba tal-kant il-ħodor minn paġna 77. Vers jagħmluh is-saċerdoti u vers inkantaw ħafna fl-imkien, paġna 77, inqumu bil-wieqfa. Te-Deum laudamus, Te Dominum confidem. Flimkien, Te eternum patrem, omnis terra veneratur. Tibi omnes angeli, Tibi celi et universe potestates. Tibi cherubim et serafim, incessabili voce proclamant. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt celi et terra, maestatis gloriae Tuae. Te gloriosus apostolorum chorus, Te prophetarum laudabilis numerus. Te
martyrum candidatus, laudat exercitus. Te per orbem terrarum, sancta confitetur ecclesia. Patrem immense majestatis, Venerandum tuum verum, et unicum filium. sanctum quoque paraclitum spiritum, Tur ex gloriae Christe. tu Patris sempiternum es Filius, Tu ad liberandum suscepturus hominem, non ruisti virginis uterum. tu de victo mortis aculeo, aperuisti credentibus regna celorum. Tu ad dexteram Dei sedes, in gloria Patris. Iudex crederis esse venturus, Tergo quesimus tuis famulis subveni, quos precioso sanguine redemisti. eterna facum sanctis tuis, in gloria numerari. Salvum fac populum tuum Domine, et benedicte hereditati tuae. Et regeos, et extollelos usque in aeternum. Per singulos dies benedicimus te. Et laudamus nomen tuum in saeculum, et in saeculum saeculi. Diniare Domine die histo, sine peccato nos custodire. Miserere nostri Domine, miserere nostri. Fiat misericordia tua Domine super nos, quem ad modum speravimus in te. In te Domine speravi, non confundar in aeternum. Nitolbu. O Alla, offrejni lek ir-rat tal-ħajr tagħna bis-sagrifiċċju tas-salvazzjoni li kien għalina għajn ta' ferħ u li jint għamiltulna ikel spiritwali biex jimla lir-ruħ tagħna bil-qawwa. Għamel li nitwettqu b'dawn id-doni tal-ferħ u l-qawwa li tajtna biex inservuk dejjem iżjed minn qalbna u kun jistħoqilna ġid ieħor minn għandek bi Kristu Sidna. Amen. Inħabbru l-mewt ta' Marija Assunta Kallejja ta' Triq Vjani, il-funeral tagħha jinżammada f'dan il-katedral, bil-kortiju jitlaq mill-isptar fl-4 u l-quddis tal-funeral fl-4:30 f'dan il-katedral. Għatija u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqha. Tistrieħ fis-sliem. Amen. Il-mulej ma'kom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Inroddu ħajr lillah. Spiċċaw ċelebrazzjoni bl-innu ninġabru jansar. Ninġabru jansara infaħru l-Marija, post l-Anġli u l-Ħrejja
fis-sema